B'investiment ta' madwar 6 miljun euro, ċentru ta' riżorsi fil-Kulleġġ Santa Clara, Skola Primarja San Miguel f'Pembroke, ser isaħħal faċilitajiet edukattivi u terapeutiċi għal tfal biħtiġijiet edukattivi individwali. Il-proġett li qed jitwettaq mill-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' Għada jinkludi l-bini ta' sensory hydrotherapy pool u ġakuzzi ġodda, terapija fl-ilma li tgħin fl-iżvilupp fiżiku, sensorjali u emozjonali ta' tfal. Din il-faċilità hija parti minn binja ġdida ta' madwar 557 metru kwadru. Tinkludi kamra tal-ewwel għajnuna kwamara apposta l-attivitajiet edukattivi u terapeutiċi. Waqt żjara l-xogħlijiet, il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima qal li dan il-proġett ser ikompli jagħmel differenza reali fil-ħajja tat-tfal u l-familji. Propju dan huwa kunċett li rridu naħdmu fuqha pool li jesa ma' 16 ir-ruħ allura jista' jkollok 16 tifel u tifla illi jieħdu terapija fuq kollox. Hemm il-kunċett li permezz ta' ħsieb u anka ippjanar tajjeb dan huwa spazju li jista' jintuża anka wara il-ħin tal-iskola. Iċ-ċentru San Miguel diġà jipprovdi edukazzjoni full-time lil aktar minn 20 student bejn it-3 u 11 sena. Joffri wkoll servizzi terapeutiċi lil madwar 60 student minn skel tal-istat ta' Gdisa u indipendenti. Il-Ministru Grima qal li dan huwa proġett konformi mal-Viżjoni Malta 2050, proġett li jiffoka fuq infrastruttura edukattiva aktar aċċessibbli u inklusiva, bil-għan li kull student u studenta jingħataw l-appoġġ li għandhom bżonn sabiex jiżviluppaw il-potenzjal tagħhom.